semmija ta' Kristo FM. Ow! He just did the nut flick. Just flicked his nuts. Mux għaddaħal online. Xinu? Bat nizidja għarri. Eżis semmija ta' Kristo FM. Nerġa' nilqakom miegħi Frasex. Jien kif ukoll magħruf bħala DJ Sex. Erġajna wasalna għar-rock noħra tal-istejjer ta' Ċensinu Gatt. Mill-ktieb l-irjus f'nofs ta' baħar. Skużawni semmija. Dak kien l-istonku tiegħi. Miktub minn Ċensinu Gatt stess, kapitlu 12, l-istorja ġib li sem ta' ħasda f'nofs ta' lejl. Faxxelleba ma kesta tħalt online ed. Taħx bost nannu. Jiet on air. Darba waħda Ċensinu il-Madonna nan. Fight lost jej. Darba waħda. Skużawni semmija ma għaw atmosfera vera tinten. Fax kam għandek tħalta għallid. Issa titlu online. Biex iż-zappet titħaq. Biex iż-zappet titħaq. Kwiet ħaq l-istorja. Sammiet jistennaw l-istorja. Darba waħda Ċensinu kien ġiet raqda sew fil-kamra tiegħu. Fax kemm għandek? Tinterrompinejx? Raġel ta' 35 sena qas jista' jaqra biċċa storja bil-kwiet. Ċensinu kien rieqed raqda sew fil-kamra tiegħu. F'taqqa waħda qam b'ħasda kbira. Minħabba horse tramp. Ċensinu ta' bniedem kurjuż u stamp u kuraġġuż fl-istess ħin ħareġ mill-kamra tiegħu. Mexa lejn fejn beda jidher iġieħ l-istint u l-ħoss. Iktar ma resaq viċin tal-kamra tas-sodda ta' ommu missieru, Ċensinu kien imbeżza u bil-kuraġġ fetaħ il-bieb tal-kamra u sab lill-ommu toqmos fuq żopp missieru jisafenka f'saħħna papali. Missieru ixxamplat b'żobbu tal-azzar igawdi dik il-falda mxarba bil-liba. U s-sodda kif is-sodda tfarrak il-madum. Ċensinu baqa imbellaħ kif beda jara lill-ommu l-missieru jintefgħu jagħmlu ħafna akrobaziji sesswali. L-istorja tiqqafawna llum. U nissuġġerulkom biex issegwuna l-ġimgħa d-dieħla fejn ħankomplu din l-istorja interessanti ħafna u fejn il-ġimgħa d-dieħla nispera li ma jkunx hawn din ir-riħa tinten. Il-mistoqsijiet huma x'ser jagħmel Ċensinu? U x'ser tkun ir-reazzjoni tal-ġenituri tiegħu? Nilqgħukom il-ġimgħa d-dieħla fir-rokkna tagħna ta' Ċensinu Gatt u l-istejjer papali tiegħu.